Naqsu bi 93% fuq 5 snin il-wasti tal-immigranti regolari f'Malta. Il-perjodu huwa bejn l-2019 u l-2024. Dan ifisser li Malta m'għadix meqjusa bħala pajjiż taħt pressjoni brabta mal-immigrazzjoni irregolari. Jirriżulta għalhekk li Malta mhijiex mal-lista ta' pajjiżi fil-Mediterran l-Unjoni Ewropea se tkun qed tgħin fl-immigrazzjoni irregolari skont il-Patt Ewropew tal-Immigrazzjoni u l-Ażil illi kien adottat fl-2024. Fil-Parlament il-Ministru għall-Internu s-Sigurtà Bajrin Kamilleri spjega li kif il-politika ibsa ma' min jabbuża u ħanina minn għandu bżonn qed ħalli riżultati. Semma fost oħrajn kif Malta tgħin immigranti li ħarbu minn pajjiżhom minħabba gwerer jew għax mhumiex aċċettati minħabba s-sesswalità tagħhom. Il-Ministru Kamilleri qal iżda li l-informazzjoni fidejn l-awtoritajiet ditturi xejriet oħrajn. Maġġoranza kienu nies li ma kellhomx dritt jidħlu f'Malta b'mod irregolari għax refuġjati ma kinux. U allura Sur President waqqafna Returns Unit fih dan il-Ministeru tal-Intern kienet waħda mill-miżuri tal-baġit jekk niftakar tajjeb għas-sena 2021 u minn hemm bdejna wettqu din il-bidla. U llum aħna Malta għandha fost l-ogħli rati tal-return, ġifieri tal-returns lejn il-pajjiż tal-oriġinu, ġifieri third countries, għaliex ma jkunux jikkwalifikaw għall-ażil. Il-Ministru Kamilleri qal li dan wassal biex illum Malta mhijiex biss ta' eżempju għal pajjiżi oħrajn imma wkoll mhijiex meqjusa bħala pajjiż illi jeħtieġ l-għajnuna f'dan ir-rigward. Sostna li dan ifisser ukoll li Malta salvat ħafna ħajjiet għax qed tindirizza traffikanti tal-bnedmin u d-deterrenz tar-ritorn hija tiwassal biex inqas nies jagħmlu vjaġġi riskjużi illi ħaxnu il-bwiet ta' traffikanti.